Darba Pilatu meta kellu lil Ġesu qudiemu staqsih qallu x'inhi l-verità. Għax Ġesu qabel kien qallu min iħobb il-verità jisma' leħni. U Pilatu lil Ġesu staqsih qallu jgħid x'inhi din il-verità. Jiena naħseb li hija mistoqsija li tberren xi ftit ukoll fil-moħħ ta' kull wieħed u kull waħda minna. X'inhi l-verità? X'inhi l-verità? X'inhi l-verità pereżempju bħalissa għaddejja l-kwistjoni ta' u xek tal-mewt assistita jew tal-suċidju assistita. Fejn il-verità? X'inhi l-verità? X'inhi l-verità pereżempju dwar fejn tidħol il-profitt? X'inhi l-verità? Fejn hu l-profitt u fejn hu s-serq? Fejn hu qlieħ ġust? U fejn hu nieħu dak li mhux tiegħi? X'inhi l-verità? X'inhi l-verità pereżempju fejn tidħol dik li ngħidu l-restituzzjoni meta jien ħadd xi ħaġa li mhix tiegħi, fejn il-verità? Nagħtiha lura ma nagħtihiex? Fejn il-verità pereżempju fejn tidħol l-awtorità? Dejjem għandha raġun l-awtorità jew mhux dejjem għandha raġun l-awtorità. Jiena naħseb illi qegħdin ngħixu ftit f'konfużjoni. Il-kol kemm aħna għandna din il-mistoqsija u l-kol kemm aħna naffaċċjawha din il-mistoqsija fir-realtà anki ċkejkna tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Kif se nġib ruħi ma' adolescent, ma' tifel jew ma' tifla li jitlobni jistaqsini affarijiet li forsi skont jien għadu żgħir jew għadha żgħira għalihom. Kif se nġib ruħi? Meta nara li forsi ħadd ieħor iġib ruħu b'mod differenti. Kif inġib ruħi fejn tidħol il-ħajja tal-fidi? Kemm hi obbligatorja jew mhux obbligatorja l-qudisa tal-ħadd? Kif inġib ruħi fejn jidħol is-sagrament tal-qrar, meta għandi nqer, meta m'għandix inqer, meta għandi nitqarben u meta m'għandix nitqarben? Fejn il-verità? Għalfejn qiegħed nagħmel dawn il-mistoqsijiet għax naħseb waħda mill-missjonijiet il-kbar li kellu Sant-Antnejn f'ħajtu kienet li jippriedka l-verità. Mhux biss bil-fom, imma fuq kollox b'ħajtu. Jippriedka l-verità. U Sant-Antnejn konvint li din il-verità hija Ġesu. Hija Ġesu. Issa jiena nifhem li fis-soċjetà tagħna, fid-dinja tagħna, meta lil xi ħadd mur tgħidlu il-verità hi Ġesu, il-verità hi l-Vanġelu, dottur tal-Vanġelu. Dak li kun jibda jagħmel ħafna mistoqsijiet, jibdew ġejjin ħafna dubji. Għaliex? Qabel missirietna ma kunux ipoġġu dawn id-dubji u l-mistoqsijiet li npoġġu aħna. Kienu jagħmlu tajjeb, kienu jagħmlu ħażejn. Jiena naħseb li kienu jagħmlu tajjeb huma u ħażejn huma u lanqas tajjeb aħna jew ħażin aħna. Din is-sitwazzjoni. Is-sitwazzjoni tagħhom kienet hekk dakinhar jaċċettaw u jilqgħu dak kollu li jiġi min-naħa tal-Knisja min-naħa tal-Fidi, illum is-sitwazzjoni differenti. Mhix tajba jew ħażina għal waħda u lanqas l-oħra. Però meta aħna ngħidu li Ġesu huwa l-verità, jeħtieġ li aħna b'xi mod nagħmlu esperjenza, nippruvaw. Ikollna prova, nagħmlu prova. Kif għallimna f'ħajtu Sant-Antnejn. Għax Sant-Antnejn mhux xajr xowt veru tal-persuna ta' Ġesu. Fil-Vanġelu għadna kif smajna jiena nibatilkom dak li wieħed missieri biex intom tkunu xhieda biex tixdu. Nibatilkom l-Ispirtu Santu biex intom tkunu xhieda tiegħi tal-indiema u tal-maħfar tat-tnubiet. U fl-ewwel qari smajna b'mod sabiħ immens lil Ġesu jgħid propju fil-bidu tal-Atti tal-Apostli skont kif jikkwataħ Luqa, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu meta tirċievu l-Ispirtu Santu intom tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija, fis-Samarija u sat-trufijiet kollha tal-art. U jiena naħseb li dawn iż-żewġ frażijiet nistgħu narawhom ikkonkretizzati. Imma konkretizzati b'mod perfett f'Sant-Antnejn. Dan il-bniedem sa minn meta kien għadu żgħir l-istorja tiegħu tgħidilna li ta' 10 snin kien diġà mar fil-katedral ta' Lisbona biex jistudja it-teoloġija, jistudja fuq Ġesu, fuq Alla l-kelma tal-Alla, mal-kanonċi tal-katedral ta' Lisbona. U ta' 15-il sena kien diġà konsagra ruħu, kien diġà ta' ħajtu bħala kanoniku Agostinjan.
fil-monasteru ta' Coimbra ġewwa Spanja. Diġà minn meta kien għadu żgħir bniedem intelligentissimu. Hemmx ta' intelligenza. Intelligentissimu. Aħna ħafna drabi meta u xek ngħidu l-kelma intelligenti jiġina f'moħħna xi ħadd kbir li jivvinta fejn fien il-kompjuter jew li jivvinta il-Wi-Fi jew li jivvinta s-sistemi kollha li għandna l-lum tas-social media. Dan kien bniedem intelligentissimu għal żmienu, Sant'Antnejn. Intelligenza kbira. Kien jitkellem diversi lingwi, saħansitra bl-Arbi. Dak jifhem il-Malti. Bl-Arbi. Kien kapaċi jitkellem b'ħafna lingwi dan il-bniedem. Ma ninsewx li miet ta' 36 sena, żgħir, relattivament żgħir. U dal-bniedem intelligenti jaraf mill-ewwel twilet u trabba f'familja reliġjuża, għaraf mill-ewwel li Ġesu verament għandu raġun. U kompla bl-umiltà tiegħu iħalli li Ġesu jiffurmaħ u jibqa' żmah. U rid ħaġa u jispiċċa jagħmel oħra u ġratlu kemm il-darba f'ħajtu. Ma tiġrejx li lilna wkoll din l-esperjenza. Irridu ħaġa u nispiċċaw nagħmlu oħra. Nixtiequ ħaġa u qudiemna titfaċċa xi ħaġa oħra differenti minn dak li nixtiequ. Araw pereżempju fil-familji tagħna, kemm inkunu nixtiequ li jiġru ġrajiet, esperjenzi, il-karattri ta' tfal tagħna u jkunu differenti minn kif nixtiequhom aħna, minn kif irriduhom aħna. Imma Alla jinqeda b'dak li inti ma ppjanajtx, Alla jinqeda b'dak li inti ma ridx u provajt tevita biex permezz tiegħu jkabrek, permezz tiegħu jċarratlek qalbek, permezz tiegħu jedukak, permezz tiegħu jagħmlek xut ta' Ġesu, xut tiegħu. U hekk ġralu Sant'Antnejn. Hekk ġralu Sant'Antnejn. Jara din it-testimonjanza, din ix-xhieda ta' dawn il-5 patrijiet, nafu l-istorja. Li marru l-Marokk u reġgħu lura mejtejn, reġgħu lura immartirizzati. U spiċċaw biex dawn il-5 patrijiet Franġiskani kienu għalih tqanqila kbira biex iħalli il-ħajja ta' kanonku Agostinjan u jagħti lilu nnifsu bħala patri Franġiskan. Il-faqar ta' Franġisku tas-Sisi. U saħansitra blidija f'moħħu bid-deċiżjoni f'moħħu li jmur il-missjoni. U nafu li ma rnexxilhux imur il-missjoni, nafu li ma rnexxilux imur il-Marokk, xtaq imur kieku l-Marokk. Imma mar il-Marokk u kif mar hemm qabdu deni kbejr. Tant il-superjuri tiegħu talbu jerġa' lura. U kien sejjer lura lejn Spanja, però anki hawn jerġa' jiddeffes Alla, jidħol Alla biex ifixkel il-pjan ta' Sant'Antnejn. U flok li jmur Spanja jispiċċa f'Capo di Milazzo f'Isqallija. Id-dajsa il-ġifen li kien fuqu taqbdu mal-tempata u flok Spanja jispiċċa Sqallija. Jinserta iż-żmien tal-kapitlu tal-ħasira, tal-istwojje. Il-kapitlu illi San Franġisk kien għamel, kien sejjaħ f'Assisi, kien sejjaħ lil sħabu kollha mad-dinja dakinhar diġà kienu eluf. Kienu eluf, kien għadu ħaj San Franġisk. Isejjaħ lil patrijiet kollha biex flimkien jiftehmu kif se jibqgħu mexxin il-qudiem. Kapitlu famuż fl-istorja tal-Franġiskani. U dan Sant'Antnejn, ħadd ma kien jaf minnu, imuru kollha għal dan il-kapitlu hemmhekk jiltaqa' ma' San Franġisk. U meta dawn l-irħieb, dawn l-aħwa jibdew jiftehmu bejniethom, gruppi mur law, gruppi mur lem, gruppi mur. Dan Sant'Antnejn baqa' waħdu, issu l-abbandonat, ma kienx jafa minn se jmur minn dawn kollha. Innu taw ftejt Alla kif jimxi mal-bniedem biex jiffurmah, biex jgħinu jikber fl-identifikazzjoni tiegħu mal-persuna ta' Ġesu, fl-umiltà, fis-sempliċità. U jkun hemm wieħed mill-patrijiet għallu inti għajt l-art, għallu inti saċerdot, għallu jgħin saċerdot, kien ordnat saċerdot. Ma ninsawx li fil-bidu il-patrijiet, ħafna minnhom, il-parti kbira minnhom ma kinux saċerdoti. Għallu mena hija magħna, ħalli jkollna minn qazzilna. U mar magħhom da. U għamel snejn fil-kwiet, fl-eremitaġġ, mingħajr ħadd ma jaf bih,
f'relazzjoni kbira intima ma' Alla, fit-talb tiegħu ma' Alla. Ikompli jistudja u jara fl-Iskrittura sakemm kif nafuha l-istorja, sakemm kien hemm ordinazzjoni forli u għajtulu lilu għax il-predikatur Dominikan li kellu jipritka ma kienx jiflaħ, għajtu lilu biex jagħmel il-pritka jagħmel l-omilja tal-ordinazzjoni. U hemmhekk Sant'Antnej, bis-sempliċità kollha, bl-imħabba kbira li kellu lejn Alla, prova jaqsam il-kelma, il-verità ma dawk li kienu qegħdin jisimgħu. U minn dakinhar il-qudiem, Sant'Antnej ma waqafx jivvjaġġa. Imur lawnu lem, l-Italja kollha, is-sud is-sawt ta' Franza, jipritka l-kelma tal-Alla, jipritka l-verità, jipritka l-verità, jipritka l-verità li hu Ġesu. Li hu Ġesu. Aħna ġratilna waħda, fil-ħajja tagħna ġratilna waħda. Jekk qabel missirijietna li jom kollox kien ċar li jgħid Ġesu u Vanġelu, allura Ġesu għandu raġun. Aħna llum għandna ħafna ilħna. Għandna ħafna ilħna. U allura l-konfużjoni meta għandek ħafna ilħna tikber. Meta għandek ħafna ilħna jiġri illi ma tafx ta' min se tagħti każ. Lil min se tagħti widen tas-sew ma tafx. Però min-naħa l-oħra qegħdin f'sitwazzjoni aħna l-koll ta' vantaġġ fuq dawk ta' qabilna. Għaliex? Għax aħna liberi li naslu. Aħna liberi li nagħmlu esperjenza u naslu. U hawn is-sabiħ ta' żmienna. Għalkemm ngħidu li qed ngħixu fi żmien diżastruż, fi żmien ikraħ, però fl-istess huwa żmien sabiħ. Għax jekk aħna nemmnu f'Ġesu, jekk aħna naslu li Ġesu huwa il-mudell ta' ħajjitna, jekk naslu li l-Ispirtu ta' Alla irid ikun il-motor tal-ħajja tagħna, dan nagħmluh bil-libertà tagħna. Dan ma nagħmluhx għax drajna hekk. Dan ma nagħmluhx għax ma smajniex buċijiet oħra, ilħna oħra. Le, dan nagħmluh bil-libertà tagħna. U x'jgħinna f'din il-libertà? Tgħinna l-esperjenza. L-esperjenza tagħna stess. Jagħmluna kuntenti il-flows, ejdu l-verità. Ejdu l-verità. Għamlitek għal kollox kuntent il-mara li għandek ma' ġembek jew ir-raġel li għandek ma' ġembek, għamlek għal kollox kuntent? Le. Għamluk għal kollox kuntent it-tfal tiegħek? Le. X'għamlek għal kollox kuntent f'ħajtek? Xejn. X'jagħmlek għal kollox kuntent? Il-popolarità li tkun popolari, x'jagħmlek għal kollox kuntent? X'jagħtik il-paċi verament f'qalbek? Illi l-oħrajn iċabxbulek, li jkollok ħafna flows, li jkollok ħafna ġejt, imma jankunu veri ma' nfusna. X'jagħmilna tassew kuntenti? U dan il-motor li hemm ġofina, irridu nirrispettawh. Ix-xewqa li għandna, xewqa kbira li għandna li nkunu kuntenti, l-istess xewqa li kellu Sant'Antnej li f'ħajtu kollha kien dejjem ifittex. Dan l-istess motor mhux xajr l-Ispirtu Alla fina li jokrob kif jgħid San Pawl fl-ittra tiegħu il-Galatejn u fl-ittri l-oħra tiegħu, dan l-Ispirtu Alla li jokrob li jixtieq illi aħna insiru bniedem mamul, insiru Ġesu Kristu. Aħna sakemm ma nsirux Ġesu Kristu, sakemm il-ħajja tagħna ma tibqax b'xi mod nisforzaw biex insiru nixbħuh fil-kliem tagħna, fl-imġiba tagħna, fil-persuna tagħna, fis-sentimenti tagħna. Aħna se nibqgħu dejjem b'vojt kbir f'qalbna. Din hi l-verità. Għalhekk Ġesu lil Pilatu qallu min iħobb il-verità jisma' leħni. Il-verità Ġesu stess jgħidha tagħmilna ħielsa, tagħmilna kuntenti. U sakemm aħna ma nfittxewx li ngħixu l-Vanġelu, li ngħixuh fil-profondità tiegħu, fil-verità tiegħu, aħna se nibqgħu nfittxu. Il-problema taf x'inhi? L-ingan. Ħanejdilkom x'inhu l-ingan. Mena jien għalija li nkun kuntenti fisser li nkun popolari. Però naf li mhux biżżejjed, bħalissa mhux biżżejjed il-popolarità li għandi, allura xi fisser dan? Kif nirraġuna? Ma narrid inkun iktar popolari. Mhux ngħid żomm, qiegħed nisbalja triq ta' il-popolarità mhux se tagħmilni kuntent.
Mela jien għalija li kolli ħafna flus ifisser li nkun kuntent. Biex nkun ferħan ifisser li kolli mistrieħ bil-proprjetà u mill-ġejt. Għadni minniex moħħi mistrieħ bil-proprjetà u mill-ġejt. Xi fisser dan? Li m'għandix biżejjed. Ingan. Allura naħdem u nistinka biex ikolli iktar. Għax minarija meta ħajkolli iktar se nkun sew. Ingan. Id-direzzjoni żbaljata. Id-direzzjoni u dan hu l-ingan li naqgħu fih kontinwament. U għawi l-indiema li jitlob Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Għawi l-konversjoni li jitlob Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Għawi l-umiltà, għawi l-maħfra ta' dnubiet li Ġesu isemmi lid-dixxipli tiegħu. Dawn huma dnubiet, dawn huma l-ħtijiet. Il-kelma dnub kemm fil-Griek kif ukoll fil-Ludej tfisser titlef l-objettejf, ma timmirax sew. U aħna ħafna drabi fil-ħajja tagħna nitilfu l-objettejf, nitilfu d-direzzjoni. Nimxu f'direzzjoni li titfana fil-ħajt. Flok li tatina l-libertà, flok li tatina l-imħabba u l-ferħ f'qalbna, titfana fil-ħajt. Ew nitolbu lil-mulej bl-interċessjoni ta' Sant'Antnejn illum, dan ix-xewd veru tal-Vanġelu, dan li jipritka l-verità. Biex aħna l-ewwel qabel kollox inkunu veri ma' nfusna. Li nkunu veri ma' nfusna, xi fisser? Li ngħid le, jien bħajti m'iniex kuntent. Veru m'iniex kuntent. X'fija ħaġa ħażina li naċċetta l-verità tiegħi. Issa billi noqgħod nippoża bħal imċarra tar-ritratti. Issa billi noqgħod fuq il-Facebook nitfa' l-affarijiet, l-iktar affarijiet sbieħ u l-iktar affarijiet u l-isbaħ ikliet u l-isbaħ platti u l-isbaħ klieb u qtades u l-isbaħ. Jekk jinġo fija, dak se jagħmluni kuntent, jekk jinġo fija, hemm ħofra kbira. U rrid naċċetta din il-ħofra. U rrid naċċetta wkoll l-esperjenzi tal-ħajja għall-muni li din il-ħofra, jekk timtela għall-mument, imbagħad terġa' tiżvojta. Tiżvojta. Għaliex? Għax din il-ħofra magħmula għal Ġesu. Din il-ħofra mejxa irlaċ tal-verità li aħna l-kol kemm aħna għandna għall-persuna ta' Ġesu. Sakemm ma nibdewx neħduh bis-serjetà f'ħajjitna. Ew nitolbu lil dan il-qaddejs kbejr li fi żmien feta żgħira, 36 sena, irnexxielu mhux biss jiskopri l-verità, imma jgħixha u jkun xew tal-verità. Għalhekk kien kapaċi jagħmel il-mirakli Sant'Antnejn. Mhux se nidħol fil-mirakli tiegħu li tafuhom iktar minni. Imma għalhekk kien kapaċi jagħmel il-mirakli Sant'Antnejn. Din l-awtentiċità, din l-identifikazzjoni li kellu mal-persuna ta' Ġesu. Ew nitolbuh il Sant'Antnejn biex l-ewwel oġġett mitluf li aħna nistgħu nsibu nkunu aħna stess. Insibu lilna nfusna u l-verità tagħna fil-persuna ta' Ġesu li tant għallem bħeġġa il-Vanġelu tiegħu.